L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, aħna nagħmlu l-qalbu nsejħulek missier, saħħaħ fina l-ispirtu tal-għoliet adottivi tiegħek biex jisħoqilna niksbu il-wirt li inti wetna b'ibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jisaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien ma li telquhom mis-Sinedriju, Pietru u Ġwanni marru għand sħabhom u għarfuhom dak kollu li l-qassisin il-kbar u x-xjuħ kienu qalulhom. Meta semgħu dan, il-koll flimkien ollew leħinhom lejn Alla u qalu: O Sit, int li għamilt is-sema, l-art, il-baħar u kull ma fihom, int li nebbaħt bl-Ispirtu Santu lil David missierna għaddej tiegħek u li b'fommu għedt għal xiex ixewxu l-ġnus u l-popli naqdu konfoffa waħda l-xejn. Għamu slaten tal-art u l-gbarat u manġemaw fl-imkien kontra l-mulej u l-messija tiegħu. Għax ta' bil-ħaq, f'din il-belt, Erodi u Ponzju Pilatu jinaqdu fl-imkien mal-pagani u n-nies ta' Izrael kontra l-qaddej qaddis tiegħek Ġesu li int ikkonsagrajt biex jagħmlu dak kollu li bil-qawwa u r-rida tiegħek iddestinajt minn qabel li kellu jsir. Issa mela mulej, ħares lejn it-teddid tagħhom u għamel lil qaddejja tiegħek ixandru kelmtek bil-kuraġġ kollu. U mitt idek biex isiru fejqan u sinjali u mirakli permezz tal-isem tal-qaddis tiegħek Ġesu. Kif spiċċaw jitolbu, il-post fejn kienu miġbura teżes u l-koll imtlew bl-Ispirtu Santu u bdew ixandru l-kelma ta' Alla bil-kuraġġ kollu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr l-Alla. Ħin ja dawk kollha li jistkennu fik, mulej. Ħin ja dawk kollha li jistkennu fik, mulej. Għal xiex jixxewxu l-ġnus u l-poplu jreddnu għal xejn. Is-slaten tal-art iqumu u l-kbarat jiftehmu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankisru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom. Flimkien, ħin ja dawk kollha li jistkennu fik, mulej. Dak li hu fis-smewwiet jitħaq bihom, il-mulej biċċejt joħodhom. Imbagħad ikellimhom bil-erra, bil-qilla tiegħu ikexkixhom. Għax jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sion, l-għolja mqazza tiegħi. Flimkien, ħin ja dawk kollha li jistkennu fik, mulej. Irrid inxandar id-digriet tal-mulej u qalli: Ibni int, jien illum nisiltek. Itlobni u l-ġus natik purtek u truf l-art bi priża tiegħek. B'virga tal-ħadid int tkissirhom bħal ġarra tal-fuħħar frak nagħmilhom.
flimkien. Ħin jadaw kollha li jiskennu fik mulej. Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Kien hemm fost il-Fariżej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem ibgħut minn Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Ġesu jieġbu: tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwelidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna ta' Alla. Qallu Nikodemu: kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xjieħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled? U jieġbu Ġesu: tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwelidx mill-ilma u l-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem u dak li jitwieled mill-Ispirtu u spirtu. La tistaġibx jekk jiena għedtlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Ir-riħ fejn irid jonfoħ, tisma' ħossu imma ma tafx minnu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri mill-kun min jitwieled mill-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ġi għand Ġesu bil-lejl. Dan huwa li naqraw fl-Evanġelju skont San Ġwan illum fuq Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut, illi ried jitkellem ma' Ġesu u mar għandu bil-lejl. Nikodemu kien Fariżew. U aħna meta nisimgħu il-kelma Fariżej jixel dawl aħmar. Għax nafu kemm il-Fariżej kienu joħolqu diffikultajiet fi żmien Ġesu u kienu kontra ħafna milli għamel u ħafna milli għallem. Imma ma kienux il-Fariżej kollha li kienu hekk. U Nikodemu kien wieħed mill-Fariżej li fil-fatt ma laqx qalbu għal Ġesu, anzi kien ifittex. Ġie għand Ġesu bil-lejl. U għaliex bil-lejl? Jista' jkun biex jevita il-ħafna nies, ir-rassa tan-nies li kienu jkun hemm madwar Ġesu u anke forsi d-disċipli tiegħu, u allura jitkellem miegħu ras imbras. Imma wkoll għaliex billi hu kien wieħed mill-kbarat tal-Lut, ried pjuttost jiltaqa' miegħu fil-moħħbi, ħalli ma jagħtix fil-għajn li xi ħadd mill-kbarat qed jiltaqa' ma' Ġesu. U aħna nafu kif kien ħares b'mod differenti lejn Ġesu. Hawnhekk l-ewwel ħaġa li jgħidlu hija: aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla. U nafu dan minħabba s-sinjali li qed tagħmel. Mentri fl-Evanġelju naraw kif il-Fariżej, diversi Fariżej, kienu jgħidu fuq Ġesu li qed jagħmel is-sinjali minħabba li kellu fih il-qawwa tal-prinċep tax-xjaten. Eżatt il-kontra
ta' dan li qed jgħid hawnhekk Nikodemu. Kien bil-lejl illi saret din id-diskursata sabiħa bejn Ġesu u Nikodemu li aħna se naqraw propju f'dawn l-4 ijiem u li tmiss l-iktar affarijiet essenzjali tal-ħajja tagħna nisranija. Fil-fatt, f'mument minnhom Ġesu jiġbor 50 kliem l-aħbarijiet tajba. Meta jgħidlek ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. U Ġesu beda jitkellem miegħu fuq it-twelid mill-ġdid. Jekk wieħed ma jitwelidx mill-ġdid, ma jistax jara s-saltna ta' Alla. Sadina kienet naqra diffiċli għan Nikodemu x'qed jgħid b'dal kliem titwilet mill-ġdid. Il-fatt beda jgħid imma kif jista' jkun jekk wieħed ikun xjaħ jitwilet mill-ġdid. Jgħid forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu, dan beda jaħseb titwilet mill-ġdid issa xi reinkarnazzjoni jew nkella jekk qed jaħseb hekk għandu raġun ma jifhimx għaliex li inti titwilet mill-ġdid jiġifieri terġa' tidħol fil-ġuf tal-om. Kif nafu il-ħajja tibda ma' tnissil. Mhux hekk għandek ħafna xhur fil-ġuf tal-om u mbagħad titwilet, ma Ġesu mhux fuq hekk kienet jitkellem. Ġesu kienet jitkellem fuq it-twelid bil-qawwa tal-Ispirtu li ġej minn Alla. U jitkellem fuq il-mamudija, l-Ispirtu u l-ilma. Il-mamudija li twellidna mill-ġdid. Ma jitkellem ukoll fuq it-twelid ġdid li ġġib fina il-grazzja ta' Alla u li toħloq il-ġdid fil-qalb tagħna. U għalhekk dan huwa l-messaġġ importanti wkoll għalina llum li Alla irid iwellidna mill-ġdid. U żmien tal-Għid huwa żmien partikolarment adattat għal dan. Għaliex it-twelid mill-ġdid jiġi minn Alla mhux minna. Huwa permezz tal-qawwa tiegħu li jmewwet fina dak li hu ħażin biex tista' tiffjorixxi fina il-ħajja ta' Alla. U nafu kemm bil-qawwa tiegħu verament iseħħ it-twelid mill-ġdid f'ħajjitna li jottanki għal minu anzjan jew anzjana u għal kbarat ukoll bħalma kien dan Nikodemu u dan it-twelid ġdid li jagħtina tassew fina il-paċi u l-ferħ. Nikodemu mar bil-lejl fid-dlam biex jiltaqa' ma' dak li kien id-dawl veru. Tolbuh il-mulej illum il-grazzja li aħna nilqgħu fina lilu id-dawl veru f'ħajjitna biex jista' jwellidna mill-ġdid. Ħalli jkollna tassew il-paċi u l-ferħ tiegħu f'qalbna. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fina mulej wellidna mill-ġdid u għatina qalb li tkun tassew fil-paċi u l-ferħ tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għati l-għajnuna tiegħek lill-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mard tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Nitolbu għall-istudenti li qegħdin jagħmlu l-eżamijiet biex inti tagħtihom lajnuna fil-ħidma tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem narfu inħarsu nożu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħarin biex inti tilqahom fih danek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-satna tas-sema jinfetħu għal-fidili, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu omna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja bled min kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiġu lek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Hosanna fil-għoli ta' smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Hosanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-ħawm tiegħek, instennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għallek aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, isseħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Atina l-paċi. Dannu il-ħaruf dannu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu wkoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Offru dan ir-Rożarju għall-istudenti li bħalissa qed jagħmlu l-eżamijiet biex ikollhom l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna għinna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tieni satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna d-nubietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem.
Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfilna d-dumitna palma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missiru lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarisna minna tal-infern, ħuġġana l-ewwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna d-dubietna palma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkanti fosti nisan bere kif rott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisan bere kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisa Mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkanti fosti nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fosti nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla itlopalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-niżam berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħaresna minnar tal-infern. Hu ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missina li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna d-dumietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija birkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħaresna minnar tal-infern. Hu ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibqu norqu f'dan l-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lina dak l-għajnin tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek, u ħanina u pija ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna d-dumietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbibiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-ħaġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddija tijek mulejana nitolbuk ningawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-arkanġu tħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażin għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħha fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Danna grazzja ħnina kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paw Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pesani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek,
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla jeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek jitlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Paruska s-ismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.